Tajb, għalfejn iltqajna biex nfakru avveniment pjuttost oskur li ġara eżattament 4 sekli ilu. Fl-Olanda, f'belt żgħira tal-Olanda dakinhar, Dordrecht propjament, inqasru għad-Dort biex ma noqgħodux nawġu l-sienna, hekk magħruf bħala s-Sinodu ta' Dort. X'kien? Dana kien hemm 84 pastor u teologu flimkien ma' xi kummissarji oħrajn li ltaqgħu prattikament għal 5 xhur biex jiddiskutu ċerta kontroversja, ċerta kwistjoni li kienet qiegħda tħabbat il-knejjes riformisti ta' dakinhar. U dak li jingħad u dak li kien deċiż dakinhar għadu tant relevanti sal-lum. Ġifieri aħna ħamorru lura, ħarsu lura sabiex ikollna aktar fokus tajjeb għal ġejjin. Għaliex il-verità meta tiġi attakkata kemm il-mod ħadd attakka. Hemm mod limitat. U dan huwa wieħed minnhom kif irridu noqgħdu attenti sabiex nassu li nfusna ħalli ma naqgħux fi żbalji illi missirietna iwissuna dwarhom. Il-sinodu, ġifieri il-laqgħa l-assemblea ta' dawn in-nies bdiet tiltaq preċisament il-bieraħ fil-13 bdew jiltaqgħu fit-13 ta' Novembru. Ġifieri Alla jridna nitgħalmu mill-istorja minn x'ġara fil-passat sabiex ma nirrepetux l-istess żbalji. Tafu intom li l-fażi moderna tal-Kristjaneżmu bdiet mir-riforma mill-bidu tas-seklu 16, nsemmi biss żewġ ġganti ta' dakinhar, żewġ nies li kienu dawl għal mhux biss għal dakinhar ma għadhom sal-lum, Luteru u Calvinu. Calvinu forsi inqas imsemmi però bħala teologu ħafna jikkonsidra bħala l-aqwa, l-iprem. Teologu illi Alla tal il-Knisja tiegħu matul 2000 sena, apparti mill-Apostlu u l-Profeti. Giovanni Calvinu għal korrettezza kif fehma l-iskrittura u kif għallima b'mod konsistenti huwa ta' bilħa impressjonanti. U mhux taf xejn li sal-lum il-ġurnata ħafna Kristjani ma jiddejqux sejħu nfushom Kalvinisti. Jiena wieħed minnhom. Giovanni Calvino kien propjament Franċiż, però għex il-parti l-kbira ta' ħajtu f'Ġinevra, fl-Iżvizzera tal-lum, fejn hemmhekk kważi kien imġiel minn wieħed Franċiż bħalu Guillaume Farel biex jibqa' hemmhekk. L-idea ta' Calvino kienet li jmur Basel u hemmhekk jintafa' fl-istudju u jkompli jistudja. Però Farel konvinċih biex jibqa' hemmhekk u Ġinevra l saret ħanidu hekk ċittadella ta' tagħlim Kristjan. Calvino kellu personalità qawwija ħafna, kien konvinċenti ħafna, ma rridx jilgħab ta' Knisja, ma rrid ta' bilħaq jirriforma l-Knisja. Bħal Luteru ra ħafna kif il-Knisja tbedet mill-verità tal-Evanġelju u Calvino bil-biża' t'Alla li kellu fih ried illi hu sħabu jaqtaw linja dritta mhux biss għal Ġinevra ma biex ikunu wkoll mudell għal ħaddieħor. Kien strett u darba minnhom fatti tant kien strett illi il-Kunsill ta' Ġinevra kaċċewh, però wara xi snin tant raw li l-belt marret lura li reġgħu sejħulu għal qegħdin narawh illi ġej lura bl-umiltà kollha sabiex ikompli jgħallem il-kelma t'Alla. Kif tafu Calvino, l-isem ta' Calvino llum huwa tant majjar u tant in-nies ma jaħmlux l-isem ta' Calvino. U jiena ma nistaġib xi lara illa għaliex Calvino kien tant devot u fidil għal kelma t'Alla. Ma kienx jilwi kantunieri, il-verità kien jgħidha u kien jgħidha kollha kemm hi. Bħalma l-Apostolu Pawlu jgħid lill-Presbiteri ta' Efesu jiena ma qgħadx lura milli ngħaddilkom il-fehma sħiħa t'Alla. Calvino kien ta' bilħaq bniedem studjuż devot għall-Iskrittura. Bniedem intelligentissimu, predikatur mill-iprem,
għatanna ħafna mill-priet tiegħu, allura l-influenza tiegħu u baqa sal-aħħar ma tantx għax inqas minni. Ħafna inqas minni. U frattant l-influenza tiegħu hija tant vasta illum il-ġurnata. U sħabu taw bidu ġdid hawnhekk għandna il-motto tar-riforma bil-Latin post tenebras lux, wara d-dlam id-dawl, u verament hekk kien. Il-Knisja kienet erqet fid-dlam kważi ċappa. Tilfet kull sens ta' direzzjoni, abbużi sfrenati. Permezz ta' dawn in-nies, Calvinu u sħabu id-dawl tal-Vanġelu reġa' beda jiddi b'ċerta prominenza. Wara Calvinu miet ħalla wara l-ħabib tiegħu li kiteb l-ewwel biografija tiegħu infatti Theodor Beza illi baqa jistinka llum il-ġurnata ġew jiraħ dan il-monument ġo Ginevra fejn għandek il-Farel, Calvinu, Beza u Knox il-riformatur Skoċċiż li hemmhekk ma' oħrajn huma miftakra b'dawn il-monumenti. Ovvjament kien hemm nies oħra li għenu lil da forsi inqas renomati, però xorta waħda taw il-kontribut tagħhom sabiex il-Bibja li kienet għal sekli ta' snin moħbija u beditti u konċilji jipprojbixxu lin-nies milli jaqraw l-Iskrittura, dawna Alla inqeda bihom biex l-Iskrittura tarġa' toħroġ għad-dawl. U allura ma rridux aħna nħarsu lejn Calvinu aktar xiridu nħarsu lejn l-opra kbira li għamil kienet li reġa' tal-Iskrittura. Għanek naraw infatti l-oxra tal-Bibja bl-Ingliż li kien illum insibu bħala l-Geneva Bible li kienet tradotta ħafna qabel King James Version, tajjeb, għal għandna l-stampa oħra tagħha. Għal dawn il-protestanti bikrija il-Bibja kienet kollox prattikament, kienet kollox minna wkoll imbagħad bdew jinkitbu stqarrijiet ta' fidi, din hawnhekk għandna l-istqarrija Belġika fejn il-riforma kienet tant iffjorixxiet u anke katekiżmi li jinkitbu dan il-qoxra oriġinali tal-katekiżmu ta' Heidelberg u għandna wkoll il-verżjoni tiegħu bil-Malti. Jekk għadkom ma qrajtwiex dan il-katekiżmu bil-Malti, jiena ħadd l-inkarigu li traduċejtu katekiżmu sabiħ, pjuttost sempliċi, però li jagħtik reżume fil-qosor x'inhija l-fidi Kristjana. Dawn in-nies li ħanejdu hekk reġgħu skoprew il-pedamenti mill-ġdid, pedamenti tal-fidi Kristjana. U tinnotaw din hija Knisja Riformista fis-seklu 16. Tikka differenti minn tagħna, però l-ħaġa l-aktar li hemm li tixbaħ il-tagħna hija l-pulptu fin-nofs. Spiċċa l-artal fejn ta' pasi jiġu offrutu s-sakrifiċċju, il-kelma kienet primarja, l-iskrittura kienet dominanti, xi ħaġa li m'għaddix nagħmlu għadha kienu jilbsu l-kpiepel lin-nies, murarana kieku l-kpiepel. U anke kienu jħallu l-klip jitlu biex jisimgħu. Forsi daqsxejn gustusa din, però dina pittura ta' artist dakinhar. Tajjeb, l-importanti kienet li n-nies kienu malma tant li l-devozzjoni kien fid-dar kif ukoll fis-soċjetà il-Vanġelu għamel bidla tremenda. Ħarġu ħafna nies kbar minn din ir-riforma bħalma kien Matthew Henry, il-kommentarju tiegħu għadhom jaqraw sal-lum. Jien naqrahom ġifieri mhux darba jew tnejn, bniedem ta' kalibru teoloġikament. Ma anke predikaturi famużi bħalma kien George Whitefield, għamek għandna d-data meta twilet u meta miet. George Whitefield illi permezz tiegħu Alla ġab stay-in kemm fil-Gran Brittanja kif ukoll fl-Amerika. George Whitefield illi bħalna kien jemmen fil-predestinazzjoni u kien hemm ukoll f'dan li se niddiskutu aktar quddiem. Anke dan ir-raġel illi aħna nsibuh bħala missier il-missjonijiet moderni, William Carey, Battist Hanna, illi kellu tant żelu illi meta kien jaf illi hemm pajjiżi bħall-Indja illi għadhom literalment pagani, tajjeb,
kien imqanqal biex iva mar missjonarju hemmhekk sa tmiem ħajtu traduċa l-Bibja ma nafx kemm il-lingwa kien bniedem ġenju prattikament. Però l-fidi tiegħu f'Alla kienet ta' bilħaq mudell għalina. Expect great things from God, attempt great things for God. Nies oħra illi ddefendew l-Evanġelju kontra żbalji Augustus Toplady għandna l-ħim tiegħu sal-ġurnata tal-lum Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Blat eterna li għamiet ħallini nistaħba fik. Kitibha dan ir-raġel. Dak kien l-għallim tiegħi ftit wara li konvertejt, il-kodba tiegħu nista' ngħid illi rajthom u blajthom. Charles Hodge, kollha dawn huma pilastri kbar tal-fidi Kristjana. Magħżulin apposta biex intikom idea din il-linja ta' nies Warfield tajjeb u minn ma samax Pink. Nasib kollha kemm intom xi darba oħra rajtu xi ħaġa ta' Pink, għandna anke kodba tiegħu maqlubin għal-Malti, hemmhekk qegħdin naraw mal-mara tiegħu Vira, Martin Lloyd Jones ukoll, dawn kollha nies illi bħal u daqs Calvinu kienu fidili għall-iskrittura mingħajr ma lwew la lejn il-lemin u lanqas lejn xelluk. Sal-ġurnata tal-lum R.C. Sproul ħallina infatti l-sena l-oħra, u x'vera. Għadu sal-lum kważi jinstema, jinqara il-moviment mibdi minn żmien ir-riforma kien ta' bilħaq kbir tant il-ħaġa li kienet sabiħa kienet illi il-protestantiżmu ta' ċerta libertà tal-kuxjenza. Qabel ma kienx hemm dawn il-nies Kristjani illi kienu tant persegwitati fl-Ewropa kienu il-missirijiet illi marru l-Amerika u hemmhekk infatti bnew nazzjon ġdid, pajjiż ta' libertà u x'vera. Fejn setgħu jipprattikaw ukoll il-fidi tagħhom mingħajr xkiel. B'kuntrast enormi għal dak li kien ilu għal sekli twal ta' snin jiġri fl-Ewropa, tortura, inkwiżizzjoni, oxxenitajiet bħal dawn fejn in-nies kienu biża' u twerwir li ma jmurx jiġu rapportati lill-awtoritajiet. Fejn għandek il-libertà tal-kuxjenza għandek ukoll ċertu periklu. Għaliex ovvjament wieħed jista' allura jitkellem u jesprimi ruħu liberament. U allura fil-knejjes riformisti ma setax jonqos illi wkoll jinqalgħu ċertu sfidi. Forsi xi nies għawek għandna Jacob Hermanson illi aħna nafuh bil-Ingliż James Arminius. James Arminius illi allura imbagħad is-segwaċi tiegħu ġew imlaqmin Arminjani. Dana kien pastor riformist fil-bidu. Infatti kien tgħallem f'Ġinevra fl-Akkademja illi kien beda Calvinu, ma allura f'pajjiżu l-Olanda u hemmhekk għall-aħħar 9 snin ta' ħajtu kien professur fl-Università ta' Leiden. Beda jesprimi fil-lectures tiegħu u fil-kitbiet tiegħu ċertu dubji dwar veritajiet illi kienu qegħdin jiġu malma skont l-iskrittura. Laħaq miet, infatti miet pjuttost żgħir, però il-segwaċi tiegħu illum nafuhom bħala rimonstranti, ġifieri nies illi għamlu protesta. James Arminius beda jgħid illi fenna fina il-predestinazzjoni daqsxejn qalila u allura tal-verżjoni tiegħu. Tajjeb? U xi dottrini oħra. Dawn ir-rimonstranti infatti immexxin minn Johannes Utenbogert kull jom u kultant. Dawna għamlu protesta bil-miktub u mexxewa, però il-protesta ġiet ħanidwek milquwa kontro protesta. Immexxija minn Gomarus, teologu kbir għal dakinhar, sena wara, sakemm dan il-ferment kien qed jikber, kien qed l-affarijiet qed jikkomplikaw ruhom u allura ġie deċiż li tlaqqa il-famuż sinodu f'Dordrecht.
U hawnhekk għandna pittura ta' pittur dakinhar li tagħtina idea tas-sinodu jew il-laqa fejn kienu qegħdin jiġu diskussi dal-affarijiet. Għandu raġun James Arminius jew forsi għandna żbaljati x'inilla. Dak iż-żmien nistgħu nitgħallmu din ħaġa imprezzabbli. Fejn maħniex naqblu bejnietna ejjew niddibattu, ejjew impoġġu bil-qiegħda u naraw mill-iskrittura min minna għandu raġun. Illum hawn marda serja fil-Knisja Evanġeliċi moderni u dil-marda serja din. Jekk ma naqblux, kemm jista' jkun ma nurux. Ħalli nibqgħu uniti, fejn l-unità? L-unità ħadd inkiseb jekk jiena u inti ma naqblux u jirnexxielna naraw it-tnejn li aħna id-daw tal-iskrittura. U allura b'dan l-ħsieb il-sinodu ta' Dordrecht iltaqa' għal 5 xhur jew iżjed. 154 sessjoni. Tistgħu timmaġinaw kemm ħaduha bis-serjetà din il-kwistjoni sakemm finalment imbagħad ħareġ il-Canons of Dort illi wkoll ġew tradotti għal Malti għan barra tistgħu tieħdu kopja b'xejn mhux tqal biex taqrawhom u taraw eżattament x'kienet il-kwistjoni kollha. Tajjeb, minn dawk il-wienen għanun huwa sentenzi u paragrafi fejn inti qed tafferma ċerta verità, canon, alright? Minn dawk il-wienen imbagħad ħarġu dak li llum nafuhom bħala The Doctrines of Grace. Ma tantx nu pjaċir b'din il-title jiena, għaliex il-dottrini tal-grazzja huma aktar minn 5. U anke 500 jekk trid. Il-verità kollha, il-punti tal-verità kollha jmur fl-iskrittura dawk aħna nilqawhom u naċċettawhom bħala l-verità tagħha. Jiġifieri tkun daqsxejn żbilanċ jekk aħna niffissaw fuq dawn il-5 dottrini u ninsaw il-bqija. Ma rridux nagħmlu hekk. Però minn dak li ġie deċiż dakinhar, issa nkunu nafu ġie deċiż. Tajjeb, twittiet it-tri anke għall-Assemblea ta' Westminster, il-famuża Westminster Assembly f'dawk id-dati tlaqqat fi żmien meta l-Ingilterra kienet għaddejja kważi minn gwerra ċivili. Sultan Karlu l-Ewwel qatawlu rasu, żmien Cromwell ġifier żmien ta' taqlib kbir, żmien meta John Bunyan qed isofri l-ħabs ukoll minħabba l-fidi tiegħu. Għamek qegħdin naraw jiddibattu wkoll biex jiffurmalaw anke katekiżmu stqarrija ta' fidi. Finalment ħarġet din l-istqarrija ta' fidi illi imbagħad ukoll serviet għal xi denominazzjoni oħra fosthom il-denominazzjoni Battista li ħarġet ukoll l-istqarrija tagħha li prattikament tixbaħ ħafna dik l-istqarrija ta' Westminster. Jiġifieri qegħdin naraw illi wieħed qed iwitti t-triq għal ħaddieħor. Mela ħanabdu il-barri minn qrunu biex ngħidu hekk u naraw x'kienet propjament il-kontroversja jew il-kwistjoni ta' dakinhar illi ma raqdietx u laqqas mietet. Imma għadha magħna sal-lum. U allura jekk aħna rridu nedukaw ruħna ta' Kristjani li aħna rridu nkunu nafu x'inhi. Id-differenza bażika fil-Kristjaneżmu hija differenza waħda bażika. Tajjeb, aħna nistgħu ngħidu differenza antix pentekostali jew le. Però din hija waħda serja. Intix semi Pelaġjan illum insejħulhom Arminjani jew Agostinjan jew il-laqam modern Calvinist. Arminjan jew Calvinist. Tkun vera ħasra jekk aqas biss nafu fuq x'qegħdin nitkellmu. Tajjeb, aħna l-onestà nħobbuha, is-sinċerità irriduha. U ma nibżewx mill-verità, tajjeb jekk aħna naħsbu illi għadna ma wasalniex għal dik il-maturità ta' ejjew ma niddejqux, ejjew ma nitażnux, imma nrossu qudiem, nafsu qudiem biex naraw isma' hawn nies li huma Arminjani, Kristjani, hawn nies li huma Kalvinisti, Kristjani wkoll. Hemm differenza bejniethom, min għandu raġun. Ma jistax ikun jekk wieħed qed jikkontradixxi l-ieħor, ma jistax ikun l-tnejn għandhom raġun. Vera?
Il-mistoqsija kruċjali hija din. Is-salvazzjoni hija ħidma bejn Alla u l-bniedem jew inkella hija l-ħidma tal-Alla waħdu? Dik hija fil-qosor ħafna kienu qed jgħidu dak il-5 punti tas-sinodu ta' Dort. Is-salvazzjoni hija ħidma bejn Alla u l-bniedem jew inkella hija l-ħidma tal-Alla waħdu. Jekk issaqsi anke Arminjan grass, Arminjan fil-versens tal-kelma, u staqsilu point blank jgħidlek le, s-salvazzjoni hija l-ħidma tal-Alla waħdu. Tajjeb? Però x'in tibda mbagħad tfanna aktar quddiem u tistaqsih, jibda jinkixef waħdu illi mhux vera jemmen illi salvazzjoni hija l-ħidma tal-Alla waħdu. U allura l-salvazzjoni hija sinerġistika, hija joint effort bejn Alla u l-bniedem, illi t-tnejn qed jagħtu ċerta sem, u qed tipparteċipa mod, li qed jipparteċipa mod, u allura tirriżulta s-salvazzjoni. Jew inkella hija kif qal Ġona il-salvazzjoni hija tal-mulej. Tal-mulej waħdu. Ħanajdu hekk ara. L-Arminjan jemmen illi salvazzjoni hi riżultat ta' kooperazzjoni bejn il-ħalli u l-lejja. Il-grazzja divina disponibbli jew available għal bnedmin kollha u r-rieda umana jaħdmu flimkien biex isseħħ is-salvazzjoni. Dika pożizzjoni minnhom. Fil-qosor, jekk trid, Alla jgħinek biex issalva. Tajjeb, din hija riflessa anke f'xi proverbi Maltin, għejn ruħek biex Alla jgħinek, vera, li hija isa tinstema sensibbli, tinstema loġika, tajjeb, jekk trid, Alla jgħinek biex issalva. Il-pożizzjoni kalvinista però, il-Kalvinist jemmen illi salvazzjoni hi mingħand Alla Trinità waħdu. U jagħtiha lill-midneb għax hekk jogħġbu bi-grazzja. Mill-mument li Alla jagħtih ħajja spiritwali ġdida, l-bniedem issa mwieled mill-ġdid jikkoopera bir-rieda tiegħu biex jesprimi s-salvazzjoni tiegħu f'ħajja qaddisa. Mela, il-Kalvinist qed jgħid jekk Alla jrid, int ċertament issalva. Din żgur iltqajtu magħha xi darba, il-famuża tulip, it-tulipan. Interessanti l-Sinodu Dort iltaqa' fl-Olanda u l-tulipan huwa assoċjat ħafna mal-Olanda x'vera nik. Il-kull fejn tara dawn il-tulips enormi ta' tulips. Però din il-fjura intużat bħala akronim il-kull ittra TULIP, tajjeb, tindikan dak il-5 dottrini importanti illi s-Sinodu ta' Dort tkellem dwarhom. Depravità totali, l-għażla tal-Alla bla kondizzjoni, il-pattija ta' Kristu għal ċerta nies, il-grazzja irreżistibbli tal-Ispiritu Santu u illi il-fidili jibqgħu fidili sal-aħħar. Tajjeb? Tulip bl-Ingliż u dak kollu huwa bl-Ingliż. Allura m'għandniex bil-Malti, mela jiena vvintajt waħda bil-Malti. Warda. All right? Issa għażel inti. Titgħallem mhix bil-Ingliż jew bil-Malti. Warda għandek il-waqa totali tal-bniedem. Il-bniedem waqa totalment fl-affezzjonijiet tiegħu, fl-intellett tiegħu, fil-rida tiegħu, tajjeb? Għażla sovrana, skużawni ma nafx ikteb bil-Malti. Għażla sovrana, tajjeb, ġi Alla bħala sovran u jiddeċiedi lil min jagħżel. Redenzjoni effettiva li Kristu meta miet fuq is-salib attwalment kiseb u rebaħ għalih innifsu dawk in-nies li Alla tah. Dawrien bla falliment illi l-Ispiritu Santu issa jħilna u għalkemm aħna kapaċi nirreżistu finalment u jirbaħna. Jirbaħna fidi. U allura il-Kristjan javvanza sa tmiem. Jibqa' fidil, ma jitlifx is-salvazzjoni, ma jibqa' sa tmiem. All right? Għandek hemmhekk il-warda. Ħanibdew issa naraw daqsxejn fil-dettall il-punti li dak is-Sinodu ta' Dort iddiskuta u ddibatta. L-ewwel punt. Il-bniedem ħażin parzjalment jew totalment. L-Arminjani
Arminius u l-oħrajn kienu qegħdin jgħidu li l-bniedem vera mitneb imma mhuwiex imbagħad daqshekk gravi illi ma jistax jixtieq jew mhux kapaċi jfittex il-Alla. Qed tifhem? L-Arminjan il-bnedmin kollha huma imweġġa bil-waqa ta' Adam. Il-waqa ta' Adam affettwatna. Iżda xorta waħda jistgħu jinqdew bil-grazzja tant li huma kapaċi jifhmu u jemmnu l-Vanġelu. Ir-rieda tagħhom tiddetermina jintilfux jew le. Jintilfux jew jisalvawx. Il-Kalvinisti jemmen xort oħra. Il-Kalvinisti jgħid li min natura l-bniedem il-bnedmin huma mejta spiritualment. Hemm daqsxejn differenza vera? Hemm daqsxejn differenza. Il-bnedmin huma mejta spiritualment u mhumiex kapaċi jduru le Alla u jemmnu fi Kristu jekk Alla ma jwassalhomx biex jagħmlu dan. Ovvjament, jekk aħna nħarsu lejn l-istorja tal-Knisja naraw kif b'xi mod jew ieħor dawn il-punti kienu malma, diskussi, mwarba negati, miġġielda fuqhom, fejn hemm il-verità tal-Alla ma tistax tkun neutrali. U allura jiena għażilt ħanejdu hekk champion ta' din il-pożizzjoni kalvinista li l-bnedmin huma mejta spiritwalment. Mhumiex kapaċi li jkunu jridu illi jeħilsu lil nfushom id-dnub. Għażilt il-Wistin ta' Hippona. Illi tinnotaw illi ħafna qabel Kalvinu. Ġifieri dawn il-punti tal-lum seħu tal-Kalvinizmu mhux Kalvinu vvintom. Imma qegħdin hemmhekk u Wistin ta' Hippona kiteb diversi kotba fejn jafas ħafna u jenfasizza dwar il-bniedem ir-rieda tiegħu hija kontra Alla. U ma jridx idur le Alla u mhux kapaċi jdur le Alla. Kalvinu. Però, skużan, Wistin, però aktar minn Wistin, għax ovvjament kull bniedem jista' jiżbalja, ħantikom kull darba 3 skritturi illi nasab jiena jitkellmu għalihom fushom biex nagħtu prova illi l-bniedem ir-rieda tiegħu hija perversa, hija kontra Alla. Kontra Alla. Intom tfittxu l-iskritturi jgħidulhom Ġesu. Għax intom jidrilkom fihom għandkom il-ħajja eterna u ma dawk li jiġu dwari. Frattant ma tridux tiġu għandi sabiex ikolkom il-ħajja. Tisma' qed jgħidha bl-aktar mod sempliċi u dirett qed tgħidu dawn in-nies illi semgħuh kienu qed jifhmu x'qed jgħid u frattant qed jgħidilhom intom ma tridux tiġu għandi sabiex ikolkom il-ħajja. U l-disċipli tiegħu jgħidilhom jienu għaddilja, intom iżraġem jibqa' fiha u jiena fih dan jipproduċi ħafna frott għax mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn affattu. Qed jgħid lid-disċipli tiegħu, in-nies li diġà huma mwielda mill-ġdid, aħseb wara bniedem li għadu mitluf mela, kemm ma jista' jagħmel xejn mingħajr il-grazzja ta' Kristu. M'hemm ebda wieħed ġust jgħid l-Apostol Pawlu, lanqas biss wieħed, m'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex lil Alla. Ngħaddu għat-tieni punt tal-kwistjoni. Fuq il-predestinazzjoni, tajjeb, il-bniedem jażel jew Alla jażel. Alright? Il-bniedem jażel jew Alla jażel. L-Arminjan jgħid il-kondizzjoni għas-salvazzjoni hija l-fidi fi Kristu, veru. Mejjun minn Alla, minn rajh, għax irritu ġifieri, il-midneb kapaċi jażel lil Kristu bħala s-salvatur tiegħu. Alla allura jażel lil min jażel lill-ibnu. Dik hija l-pożizzjoni pjuttost popolari llum il-ġurnata illi jekk aħna niddeċiedu illi nemmnu allura Alla jażilna. Li hija predestinazzjoni xejn. Predestinazzjoni kif hija malma mill-Apostol Pawlu speċjalment. U l-bqija tal-Bibbja tgħid li Alla mill-eternità għażel ċerta medinbin mill-umanità biex ikunu salvati minn Kristu. Aħna nażlu lil Kristu għax aħna magħżulin minn qabel. Okay? Ovvjament din il-pożizzjoni hija umiljanti għalina l-bnedmin. Aħna li minn natura tant gburin u tant li rridu minn għalina nagħtu xi ħaġa, din il-pożizzjoni tumiljana. Però hija l-pożizzjoni korretta. Iċ-ċampji li għażilt illi għallem il-predestinazzjoni ma kienx għamnuni di, ma kienx Kalvinu. Kalvinu kiteb fuq il-predestinazzjoni. Imma mhux daqs kemm nimmaġinaw li aħna li kiteb. L-aktar li kiteb kien Thomas Aquino. Thomas Aquino li l-ikbar teologu kattoliku
bniedem ta' intellett enormi, enormi. Għal ħafna affarijiet tajbin. Għal ħafna affarijiet ħżiena fejn jitlu s-sagramenti speċjalment. Imma fejn tkellem dwar il-predestinazzjoni. Thomas d'Aquino kien prattikament bħal Calvino. Bħal l-istess ħaġa. Bid-differenza li Calvino qal din id-dottrina hija importanti l-nies il-Kristjani komuni jkunu jafuha u japprezzawha. Thomas d'Aquino qal mhux importanti ta' billi nies ma jkunux jafuha daqshekk ma jkun ġara xejn. Imma jekk mhix importanti għal fejn qiegħda fl-Iskrittura. Nieqaf hemmhekk. L-Iskrittura tgħallem il-predestinazzjoni, mhux intom għażiltu lili għal Ġesu, imma jien għażilt lilkom. Ġifieri b'sempliċi sentenza, Ġesu qed iwaqqal pożizzjoni Arminjana. Mhux intom għażiltu lili. Iżda jien għażilt, mhux bħalli kieku kienet iltqajna f'nofs triq. Bħalli kieku jien għamilt pass, intom għamiltu pass, u mbagħad b'xi mod jew ieħor ħallatna d-deċiżjoni tagħna. Mhux intom għażiltu lili, ma jien għażilt lilkom. U appuntajtkom sabiex intom tmorru tipproduċu l-frott li l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma tissupplikaw il-missier f'ismi jagħtihulkom. Pawlu jgħid Alla għażilna fih fi Kristu qabel il-pedament tad-dinja. Ħalli nkunu qattisin u bla difett qudiemu. Fl-imħabba predestinana għall-adozzjoni bħala uliedu. Meta kiteb lit-Tessalonkin li kienu għadhom pjuttost żgħar fil-fidi, knisja ċkejkna għada infantili, ma ddejjaqx jgħidilhom li intom li aħna jmissna dejjem nirringrazzaw l-Alla għalikom l-aħwa ma' bubi mis-sit. Għax Alla għażilkom bħala l-ewwel frott għas-salvazzjoni permezz tas-santifikazzjoni jew it-taqdis tal-Ispirtu u l-fidi fil-verità. Ngħaddu għal tielet punt. Illi punt diffiċli, infatti jiena domt ħafna biex aċċettajtu dal-punt. Il-fidwa hija għall-umanità kollha għax minn ċkunitna jiena nisimgħu illi Kristu mieta għall-umanità kollha, għal kulħadd bla distinzjoni. U emozjonalment aħna hekk iridu nisimgħu l-ispeċi kulħadd allura għandu ċans, kulħadd għandu l-opportunità, fidwa għall-umanità kollha jew fidwa għall-Knisja. Kif titkellem l-Iskrittura? L-Arminjan jgħid il-mewt ta' Kristu għamilha possibbli biex kulħadd isalva. Iżda mewtu ma tassigura il-salvazzjoni ma kan żball, is-salvazzjoni ta' ħadd. Il-mewt ta' Kristu ma tassigura is-salvazzjoni ta' ħadd. Mela hija fidwa limitata fil-kwalità. Għaliex hekk inti ma temmiex allura Kristu stata ma miċċejn għalik. Għaliex il-fidwa tiegħu tiġi fix-xejn. Il-Kalvinist ma jgħidx hekk, għal kontrarju. B'mewtu Kristu kiseb fidwa attwali, ċerta u infallibbli għal kull individwu li l-missier taħ mill-eternità. Bħalma jgħid fi Ġwanni 17 vers 2 bħalma int u missier tajtu awtorità fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja dejjem lil dawk li jridu. U allura hija fidwa limitata fil-kwantità. Alla taħ ċerta nies u Kristu miet għal dawk in-nies. Il-champion li għażilt l-aktar li spjega u enfasizza din il-dottrina importanti kien John Owen. Wieħed mit-teologi l-akbar teologi puritani tas-seklu 17, dan il-ktib tiegħu rajtu jiena The Death of Death in the Death of Christ u konvinċini. Qabel kontinni snin niddibatti fiha nnifsi u nitlob dwar il-ħaġa. Għaliex l-Iskrittura titkellem dwar illi Kristu miet għad-dinja u Kristu miet għal kulħadd, però dawk il-passaġġi l-aħwa emnuni biftit attenzjoni u meta taqrom fil-kuntest tara illi mhux kulħadd l-umanità kollha. The Death of Death in the Death of Christ, ktib fil-bidu tiegħu John Owen qal issa jiena ħanikteb din it-teżi dwar il-fidwa ta' Kristu u nixtieq li xi ħadd jirrispondini. U sal-lum għadu ħadd ma rispondih. Ebda Arminjan mas-sogra li jagħti tweġiba għal il-ktib huwa fenomenali. Jikkonvinċik. Jikkonvinċik għaliex l-Iskrittura hekk titkellem. L-Anġlu qal lil Ġuseppi inti u se tilla tiben u int se semmih se seħesmu Ġesu għax hu se jsalva lil poplu tiegħu minn dubietom. Mhux kulħadd. Ġesu nifsu qal nagħti ħajti bħala fidwa għal ħafna. Jienu rajt tajjeb jagħta ħajtu għannaċ. Immintom ma temmnux għax mintomx minnaċ tiegħi. Qed jgħid il-ċertu nies ftit wara, minn vers 11 għal vers 26, Ġesu qiegħed jippreżenta lilu nnifsu bħala raj
li ħajtu għannaġ, mbagħad idur fuq ċertu nies li kienu opposti kontri u jgħidulhom intomx min-naġġ tiegħi. U allura qed jgħidulhom li jiena m'iniex semmut għalikom. Il għaliex irraġunaw hekk. Li kieku Kristu miet għal kulħadd tal-umanità kollha u Alla jibgħat tant nies l-infern. Allura Alla bħala mħallef qiegħed jiddomanda kastig doppju, darba mingħand Kristu u darba mingħand in-nies mitlufa. X'tip ta' mħallef ikun dak? Jekk inti titla' l-qorti, tajjeb, l-imħallef jikkastigak għal ħabs u wara toħroġ mill-ħabs, tajjeb, jerġa' jagħtik kastig ieħor. Ta' mis-sens. Irġiel ħobbu nisa tagħkom bħalma wkoll Kristu ħabb il-Knisja. Hemm għad speċifiku ta' nies. Ħabb il-Knisja tal-li nnifsu għalija sabiex qaddisha billi naddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma. Ngħaddu għal raba punt. Ftakru forsi jekk għandkom xi mistoqsijiet fl-aħħar ikollna ċans kun tistgħu staqsuhom. Raba punt hija rigward il-grazzja irreżistibbli tal-Alla. Alla bil-grazzja tiegħu tajjeb jekk hu għażel it-tali ċertament se jissejjaħ. U dak it-tali jista' joqmos bħalma għamel Sawl ta' Tarsu vera illi kien għaddej bir-rawa f'ħalqu kontra Kristu d-dixxipli tiegħu finalment meta u fejn ried l-Ispiritu Santu kien konvint u issejjaħ bl-Evanġelju. L-istadina għas-salvazzjoni fuq min tiddependi. L-Arminjan jgħidilna r-rieda tal-bniedem hija ħielsa. Kapaċi jekk jiddeċidi jekk illi jirreżisti s-sejħa tal-Alla u l-ħidma tal-Ispiritu Santu tant li jispiċċa biex jintelef. U allura l-salvazzjoni ddur fuq ir-rieda tal-bniedem. Dik li tiddeċidi il-bniedem salva xew le. Għall-Arminjan, għall-Kalvinist le. Alla isejjaħ effettivament u infallibilment lil niesu avolja inizjalment ma jkunux iridu. Ir-rieda divina teleb ir-rieda imħassra u imjassra tal-bniedem. Iċ-champion li tkellem l-aktar fuq din il-ħaġa naħseb kien Martin Luteru. Wieħed mill-kotba tiegħu De Servo Arbitrio fuq li jasar tar-rieda fejn jispjega illi l-grazzja tal-Alla tissupera r-rieda imħassra tagħna. Jonathan Edwards ukoll ma stax nissapporti mill-inkludi hawnhekk l-ikbar teologu Amerikan illi wkoll tkellem ħafna dwar il-grazzja tal-Alla u r-rieda tal-bniedem. Naraw x'tajt fl-Iskrittura fuq hekk. Ħadd ma jista' jiġi għandi jgħid Ġesu. Jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux u jien qatt inqajmu fl-aħħar jum u miktub fil-profeti u se jkunu l-koll maħalmin minn Alla. Kull min sema u tgħallem mingħand il-missier jiġi għandi. Dan huwa sinjal li allura il-missier ma jgħallimx lil kulħadd. Għax li jgħallem il kulħadd allura kulħadd imur għand Kristu. Ġesu qed jillimita mhux vera. Lil dan Pietru jgħid lil dan Ġesu Alla għollih għall-imnija tiegħu bħala rajes u salvatur biex jagħti l-indiema lill-Iżrael u l-maħfra tad-dnubiet. Ma qegħdin ninotaw li aħna ma nindmux minn nfusna bil-kapaċità tagħna imma Ġesu jagħtina bħala don minn għandu. Okay? Rumani 9 Pawlu jitkellem fit-tul fuq din ħaġa. Għax jgħid il-Mosè se nħenn għal min nħenn u se ngħader lil min ngħader. Hekk mela jiddependi mhux minn dak li jkun irid. James Arminius ovvjament kien jaf din l-Iskrittura, però li tkun taf xejn fl-Iskrittura mod u li tħaddana mod ieħor. Ma jiddependix minn dak li jkun irid, lanqas minn dak li jiġri, ġifi jagħmel l-isforz tiegħu. Iżda minn Alla li jħenn. Hekk mela iħenn għal min irid imma lil min irid iwebsu. Il-ħames punt ta' kontroversja. Il-famuża mistoqsija l-Kristjan jista' jiddeċiedi ma jkomplix fil-fidi jew fil-kliem ieħor il-Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni tiegħu. Tajjeb. L-Arminjan jgħid wieħed jista' jitlef is-salvazzjoni jekk ma jkomplix fil-fidi, iżda jista' jerġa' jiksibha. Skont kif imut ikun deċiż isalva jew le. Din il-famuża illustrazzjoni li ħobb nagħti jiena tar-revolving door tar-Ritz Hotel ġo Pariġi. Tajjeb jekk inti tinserta għaddej minn dar-revolving door biex tidħol fil-lukanda, jekk jaqa' tad-dawl, jekk tinserta ġewwa inti salvat. Jekk jaqa' tad-dawl tinserta barra allura inti mitluf.
Di pożizzjoni radikola ħafna, illi mhux biss tinsulta l-qawwa ta' Kristu. Mhux biss tajjeb il-ħnina tal-Alla. Imma għal darb'oħra qegħdin nindunaw kif l-Arminjan qed jemmen li dak li nagħmel jien, x'niddeċiedi jien illi jiddetermina nsalvax jew le. Il-Kalvinist ma jemmix hekk. Billi l-fidi għotja minn għand Alla u li jidu kollha huma preservati u jipperseveraw sa tmiem. Għax fi Kristu huma sikuri u protetti. Bħala eroj ta' id-dottrina sabiħa u tant komfortabli għażilt ma jistax jonqos John Bunyan, illi se nibdew nistudjaw il-ktib tiegħu wkoll bħala għajnuna biex nifhmu aħjar l-iskrittura. John Bunyan illi kiteb l-avvanz tal-Pellegrin iltaqa' ma' għexieren ta' ostakli u tentazzjonijiet u trappoli. Però finalment kif naraw fl-istampa jasal biex iva jaqsam ix-xmara u jiddaħħal fil-glorja. Il-Kristjan ġenwin ismaw tajjeb. Mhux kull min jgħid li huwa Kristjan. Il-Kristjan ġenwin, il-Kristjan li Alla weldu mill-ġdid u jafu bħala wil tiegħu. Dak il-Kristjan ċertament jibqa' Kristjan sa tmiem. Għaliex ngħidu hekk? Għaliex Ġesu jgħidilna x'tej jisimgħu leħni u jien nafhom u jsegwuni u jien nagħtihom il-ħajja eterna. U b'ebda mod ma jintilfu qatt u ħadd mhu se jaħtafhom minn idi. Missier tagħhom u akbar minn kulħadd u ħadd mhu kapaċi jaħtafhom minn id il-missier. Pietru jikteb din il-konvinzjoni meta jgħidilna mbierek ikun Alla u missier Sidna Jesu Kristu. Li skont il-ħniena kbira tiegħu ikkawża li nkunu mwielda mill-ġdid għal tama ħajja permezz tal-qawmien ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Għal wirt inkorruttibbli u mhux ikkontaminat u ma jitbielx, riservat fis-smewiet għalikom. X'tama din vera? Li qed tkunu protetti mis-seta tal-Alla permezz tal-fidi għas salvazzjoni lesta biex tkun rivelata fl-aħħar żmien. Pietru jassigurana li iva, jekk aħna ta' bilħaq omna ma' Kristu ċertament se niddaħlu fil-glorja miegħu. Ġwanni għandu l-istess fehma. Ktibtilkom dal-ħwejjeġ lilkom li temnu fl-isem ta' bin Alla sabiex tkunu tafu li għandkom il-ħajja eterna. Jekk tista' titlef is-salvazzjoni, alla il-ħajja eterna ma kienitx eterna allura. Kienet eterna jew le? Għax jekk temmen ġwan qed għandek il-ħajja eterna, ma jekk titlef is-salvazzjoni il-ħajja eterna ma baqgħetx eterna ġifieri. Nibdew nikkontradixxu nfusna. Għandna din il-pittura li hija simbolika tal-żmien is-sinodu ta' Dort, fejn għandek fuq in-naħa tal-xelluk għandek l-Arminjani li għandhom il-ħafna teżijiet tagħhom u għandhom il-ħafna kitbiet tagħhom, però they are no match għall-iskrittura. L-iskrittura hemm is-sejf tal-Ispirtu illi bih allura il-Kristjan għandu joħroġ konvint jekk ta' bilħaq jixtieq li ħaddan il-verità. Il-Protestantizmu mis-seklu 16 quddiem fil-maġġor parti tiegħu n-nies kienu Kalvinisti. Fi żmien modern mhux daqstant. Però nistgħu nurikom ftit tal-Ingilterra biss ġifieri. Teologi famużi, aħna nsibuhom bħala Puritani dawn. 10 minnhom għamilthom daqsxejn highlight bil-bowl għax huma aktar famużi. Illi l-koll kemm huma kienu Kalvinisti. Ġifieri laqgħu id-deċiżjoni tas-sinodu ta' Dort. Xejn inqas minn Charles Haddon Spurgeon. Wieħed jekk mhux l-ikbar predikatur li Alla żejjen il-Knisja tiegħu bih. Bih salvaw eluf ta' nies. Il-pritki tiegħu għadhom jiġu moqrija u mismuha sal-lum, mhux minn xi 20 ruħ, eluf ta' nies. Pritki li anqluk. Spurgeon għal darb'oħra kien bniedem brillanti. L-iskrittura kien jafa f'ponot subajh. U x'jgħid Spurgeon? Il-verità qadima li pritka Calvinu, li pritka Augustin, li pritka Pawlu hija l-verità li jeħtieġni pritka llum. Jew inkella nittradixxi lill-kuxjenza tiegħi u lill-Alla tiegħi. Ma nistax insawwar il-verità. Darb'oħra jgħid ukoll daqsxejn twila ma tajb naqraw. Spurgeon, għandi l-opinjoni privata tiegħi
li ma nistgħux inxandru lil Kristu u lilu msallab jekk ma nippritkawx dak li llum huwa magħruf bħala l-Kalviniżmu. Huwa proprjament laqam. Ovvjament huwa laqam. Maħna mhux bil-laqmijiet nimxu? Malta kullum kien ġifieri. Fejn għandek xi ħaġa forsi ma togħġbokx tiha laqam biex tuqa' ħaġġajt. Il-Kalviniżmu huwa l-Evanġelju però u xejn iżjed. Ma nemminx nistgħu nniedu l-Evanġelju jekk kemm il-darba ma nnidux is-sovranità t'Alla fid-dispensazzjoni tiegħu tal-grazzja. U lanqas jekk ma neżaltawx l-imħabba ta' Jaħwe. Dik l-imħabba li tagħżel, imħabba ma tinbidilx, eterna u li dejjem teqleb. Lanqas nistgħu nxandru l-Evanġelju jekk ma insejsuhx fuq il-fidwa speċjali u partikolari li Kristu wettaq fuq is-salib. Il-fidwa tal-maħturin tiegħu, in-nies magħżula tiegħu. Lanqas nista' nifhem Evanġelju li jippermetti li l-qaddisin jitilfu s-salvazzjoni tagħhom wara li jkunu imsejħa. Minkejja kollu, ovvjament kif għattilkom sallum il-ġurnata għataw nies li din il-dottrina tant farraġija, tant sabiħa ma jaqblux magħha. U allura joħorġu pamphlets kodba il-nuqqas taqbil jibqa' sal-lum Curtis Hudson bil-ktib tiegħu Why I Disagree with All 5 Points of Calvinism. Xbajt naqra kodba minn Arminjani biex nara ma forsi dawn għandhom raġun tan-nies xbajt. U xbajt nisma' videos u debates literalment li jagħmlu l-Arminjani bir-rispett kollu lejhom huma Kristjani bħalna they fight straw men. Joħolqu opponent u jibdew jgħidu, jibdew jakkużawna b'affarijiet li aħna ma nimnuhomx. Qed tifhem? Waħda famuża pereżempju, intom Kalvinisti, mela allura ma xandrux l-Evanġelju. Skużi, dawk in-nies kollha li urejtkom ma kinux ixandruh l-Evanġelju, dak il-missjonari kollha li kienu Kalvinisti. Frattant jibqgħu John 3:16 versus Tulip. Palli kieku John 3:16 tikkontradixxi dan li tkellimna fuq illum, ma tikkontradixxi xejn. Jekk tara l-kwinen ta' Dort fil-bidunet dawn il-teologi jikkotaw John 3:16. U huma favur John 3:16. Naħseb li nkunu aktar sinċira illi jekk għandna dibattitu ma jiġrilniex bħal ma naraw iż-żewġ partiti politiċi tagħna li akkużaw xulxin b'affarijiet illi forsi assista tagħti prova tagħhom. Idu nkunu aktar onesti minn hekk, hux vera. Għal darb'oħra Spurgeon jgħid inħobb nipproklama dawn id-dottrini antiki u qawwija mlaqma Kalviniżmu. Ma li ċertament u verament huma l-verità rivelata t'Alla kif inhi fi Kristu Ġesu. Ovvjament, tirrifletti dak li qal l-Apostlu Pawlu fejn lill-Korintin jgħidilhom il-Korintin ma kienx qed ifittxu ħll-Alla, malla bagħthom l-Vanġelu, tom dik il-konvinzjoni fil-qalb. Pawlu jikbirhom jgħidilhom hemm maħabba fih, maħabba Alla l-missier li intom qegħdin fi Kristu Ġesu. Li sar għalina erfna tal-Alla u ġustizzja u dusija u fitwa sabiex bħalma miktub min jiftaħar, ħajiftaħar fis-sit. U dik li tagħmilna Kalvinisti. Il-għaliex hija watchword għalina illi bebda mod ma nistgħu niftaħru imqar tikka illi aħna Kristjani, illi aħna aħjar ma' ħadd ieħor. Dan kollu dovut għal grazzja t'Alla. Mhux lilna u mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek għati glorja. L-Arminjana ħalli lok imma kejken, imma hemm lok għal ftaħir uman. U dik hija l-kwistjoni kollha. Aħna nżommu ma' din il-watchword, soli Deo Gloria. And we mean it. We mean it. Meta ngħidu lill-Alla biss il-glorja, tajjeb, aħna immorru qudiem Alla tal-laba. U Alla jagħnina bil-grazzja tiegħu. Hemm mistoqsijiet forsi nistgħu nittrattawhom fuq dal-ismajna. Kunu onesti, kunu sinċeri, tiddejqux. Forsi ma taqblux ma' xi ħaġa, saqsu. Forsi nistgħu niċċarawha daqsxejn. Forsi anke nistgħu nissuġġerilkom xi letteratura xejn komplikata. Issa ċansakom. Tajdu li xi fimtu kollox. Għax meta tkellimt ma' ġewwi qal għalli ħaddihom wisq
Imma tajtulkom issa food for thought kif għadti xi ħadd minnkom il-ħadd li għadda biex anke jekk forsi ma jiena qed tifhem jew minn dawk il-5 punti tal-Kalvinizmu ma tlieta biss naqbel jew erba'. Għana navvanzaw. Bħala Kristjani għalhekk l-avvanz tal-Pellegrini navvanzaw moralment, tajjeb ma nibqgħux vizzjati imma qegħdin nrawmu fina ċertu virtujiet, l-imħabba, slim, il-paċi, eċetera. Tajjeb, u l-istess ukoll navvanzaw intellettwalment. Meta nitwieldu mill-ġdid, nitwieldu kważi ma nafu xejn. Ma mbagħad matul it-triq nitgħallmu. U billi nammettu li forsi għad ma wasalniex jew għadna maħniex naraw forsi għajn majn ma' s-sinodu ta' Dort. Tajjeb, is-sinodu ta' Dort tlaqqa 400 ilu u dak li ħallina bil-miktub it stood the test of time. U għadu ħajdu hekk dawl għalina. Xi ħadd qabel nagħlqu? Andre. Ħafna nies jakkużawna lilna Kalvinisti fuq dak li kien qal Calvino li Alla għażel in-nies li sejrin il-ġenna u n-nies li sejrin l-infern. Forsi telabora naqra fuq dan l-statement li kien għamel għaliex ovvjament jakkużawna b'mod żbaljat għaliex ma għaliex b'dan Ton, ġibi wienem ta' Dort minn hemmhekk minn fuq il-mejda fil-librerija. Il-predestinazzjoni hija ovvjament dottrina mhux faċilment li nistgħu nilqgħu mingħajr rivelazzjoni, rridu ninsew ir-raġuni tagħna bħalli kieku mhux ħanirraġunaw aħna. Qed tifhem? Imma li ċertament hija fl-iskrittura dawk illi finalment jispiċċaw l-infern mitlufa għall-eternità. Il-wienem ta' Dort jgħidu ċarotant u jaħtija tagħhom kompletament. U l-bniedem mitluf jaf illi dineb kontralla ix-xewwex kontra tiegħu u qed jieħu l-kastig xira tiegħu. Il-predestinazzjoni hija l-fatt li Alla għażel lil xi ħud. Din hija ħaġa li hija enfasizzata fl-iskrittura. Mhux il-fatt li warrab jew ħallal xi ħadd oħrajn mhux magħżulin. Allura hija ppreżentata b'mod pastorali biex il-Kristjani jitfarġu biha u jsibu assikurazzjoni fiha. U qalbhom tistrieħ għaliex inti tibda tirraġuna mela mhux minni jiddependi, mhux jien, imma Alla. Lan deċiż ta' Alla huwa infallibbli. U allura hemmhekk nistgħu nistrieħu fuq din il-blata solida. Per eżempju fuq dik li ħansejħu la reprobazzjoni, il-fatt li Alla lil xi wħud ma għażilhomx, tajjeb, din hija id-dritt tal-Alla. Alla ittratta ma' umanità imwaqqaf it-tnub. U allura bħala umanità ma kellna ebda dritt jew jett li niddomandaw mingħand Alla jsalvana. Alla jsalvana jekk jogħġob lilu. Jekk jogħġob lilu. Ġesu darba refajn il-sema u ringrazzja lil Alla u qallu irroddok ħaj missier is-sema u l-art tal-inti ħbejt dawn l-affarijiet mill-intelligenti u l-prudenti u kxifthom li-trabi. Iva missier għax hekk jogħġob lilek. U jieqaf hemmhekk. Hekk jogħġob lilek. U misteru font. Font. U ma nistgħux nibdew biex immissu. Qed tifhem? U aktar ma taħseb fuq, aktar il-qalb titenna. Għaliex li kieku Alla ma wrinix il-ħaġa, tajjeb aħna ma ngħidu bħal Tomas d'Aquino, li ma mhux għalfejn noqogħdu nagħmlu għal ħadd ieħor biex ma nfixkluhomx. Qed tifhem? La qiegħda hemmhekk għal faraġġ tagħna u għal inkoraġġiment tagħna. Okay? Finalment, il-fatt Andre illi xi wħud ħajspiċċaw l-infern. Tajjeb? Dik hija kwistjoni mhux biss tal-Kalvinisti, imma tal-Arminjani u tal-Kattoliċi ta' kull min jazzarda jseħħ lil nifsu Kristjan. Għax fl-aħħar mill-aħħar
Aħna nistgħu ngħidu ma' Alla li huwa tant imħabba għax ma qbadx salva l kulħadd. Ġifieri xorta hemm dik il-mistoqsija fl-aħħar mill-aħħar. Tippermetti jispraw Aha. qal. Alla ma xi wħud u raħnina. U mal-oħrajn wera ġustizzja. Iva. Inġustizzja ma wera ma ħadd. Eżattament. Eżattament. Naqraw ir-Rumani 9 u hija spjegata. Illi ġustizzja Pawlu jgħid allura Alla huwa inġust u wieġeb il-mistoqsija tiegħu stess fejn ma jkun qatt. Għas għandha tgħaddina minn moħħna. Okay? Yes, Ian. Aħna ġejna dejjem għandi fejn kont ovvjament. Li kien jgħidulna li ovvjament permess tal-free will. U ovvjament kif semmejt inti li l-Armenjani jgħidu li ovvjament hija aktar fl-għażla tal-bniedem. Arabi having a free will, rajn nista' ngħid. Alla jaf min ħajażlu. U kważi l-konċett ta' predestinazzjoni kienet tibbaża fuq dik mela Alla jaf min ħajażlu, ovvjament tru free will, għax ovvjament ġemmel il-ħabba tal-qalb. Ja. Issa għalijaw naqra qed tipprova ġifieri nara distinzjoni u dan għax jiena niftakar meta bdejt. Sirt Kristjan ma jtek wieħed milli kisser li moħħi kien Efesin kapitlu 1 fejn semmilek Predestinazzjoni. Insomma. U jien niftakar naqrah ma x'kemm id-darba qajtu dejjem kont nifhem illi qisu bħal poplu ta' Iżrael għall-għażel ċertu montanis illi dawn huma salvati. Jiena l-domanda fejn ġietni għaliex il-poplu ta' Iżrael u aħna le. Mhux aħna ħolqien tiegħu wkoll, mhux kreazzjoni tiegħu wkoll, x'għandhom aħjar minna. U kienet kisserna ħafna d-domanda, però ma nafx kien xtajjeb u illum għaddin ħaddana sa ċertu punt, jiġifieri ma jiena dejjem naħseb u ħsibt illi Alla jaf min ħajaslu, ma mhux għax inti għaddeċidejt. Jiena kont nifhem għandu ħallija batterji ovvjament tal-inkontrax. Ġejta qed konna jgħidu li taħseb ħażin. Ma kont naħsibha fil-bidu kif fimtaj mill-Efesin illi aħna jew Alla ħanajtek jaf min ħajaslu u jaf min huma n-nies li ħajasluh, imma mhux għax is-saħħa tal-bniedem għax iddeċieda li jażel Alla jew iva jew le. Għax ovvjament bil-qawwa tal-ispirtu aħna ġejn ovvjament hemm minna etc. Però dejjem kienet ovvjament le mhux hekk isek Alla għażel in-nies għandek PBC ma soli di hija ġi barra. So għalhekk jagħmel distinzjoni mhux qed jimxi ġust. Issa jiena qed inħoss daqsxejn diffiċli għalissa sakemm il-fatt li allura jekk Ġesu ħanajdu hekk, orrejt, semmejt Ġwanni 3:16, illi for God so loved the world that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Il-whosoever. Sewwa fiha x'tifhem illi dal-whosoever are the predestined ones, the whosoever or not. Għax dejjem tiġi naqra. Fi Ġwanni 3:16, Ġwanni mhux qed jitkellem fuq il-predestinazzjoni. Qed jitkellem fuq il-Vanġelu. Il-fatt li Alla f'imħabtu tagħna lill-ibnu tajjeb issa. Kif u għaliex il-bniedem jasal biex jemmen fi Kristu, dik hija trattata b'nadi oħra. Hija trattata b'nadi oħra. Semmejt Efesin 1, hemmhekk hija trattata. Fejdilna li aħna Alla għażilna fih sabiex inkunu qaddisin, għażilna sabiex inkunu qaddisin u bla teba' qoddimu fl-imħabba. Il-raġunament uman illi Alla kien jaf ma ħajemmen fih u allura għażlu, dikja tiġi konferma tal-għażla tagħna, il-bnedmin. Fidik tajba li taħsibha. No. Il-fatt huwa li Alla mill-eternità għażel, tajjeb, u allura l-għażla tiegħu twassal biex b'xi mod jew ieħor xi darba oħra aħna naslu biex iva l-għajnejna kun dawlin u liberament nażlu l-Kristu. Għax Alla jagħtina li jaħdem fir-rieda tagħna bl-ispirtu tiegħu sabiex inkunu rridu. Għana l-kol kemm aħna li hemmilna hawnhekk fil-Kristu hemmilna x'nitna. Alla bidlinna r-rieda tagħna. Kemm xi sfurzar? Kien hemm xi ġejil ta' bil-fors? Le. Xkont se tgħid Josephine? Kont ħanagħmel kumment ieħor ma dak forsi li kont qed tgħid, meta naħdu fl-għażla t'Alla dejjem irridu niftakru din li
jazla purament mibnija mdusa l-aħħar fuq il-grazzja tiegħu, fuq il-favur tiegħu. U b'ebda mod mi influenzata tiddependi minn xi ħaġa li ra fina. Xi xewqa, xi li għajtax dak ħajkompli miegħi. Ġifieri kif indaħlu kif nitkellmu fuq l-għażla tagħna equals purament bi grazzja. Ekko ġobilla, la jażel l-poplu ludi u mhux l-oħrajn. Mhux ħaġa speċjali, għax hekk oġob lilu. Fler, fobja, fil-sovranità tiegħu hekk u l-għażla tagħna fil-predistrazzjoni, dawn ħaġa ġew moħħna din. Ma tiddependi fuq xejn li se tara fina jew fiċ-ċirkostanzi purament favur u grazzja. Ġifieri dik għandha tkun ħanajtek il-bażi biex inkella naqgħu kif qatt inti, ra xi ħaġa fina. Allura diku aħna għandna wkoll xi sehem influenzajna b'xi mod anke jekk minn qabel l-għażla tagħna, minn l-għażla tagħna mhix. Mosè fid-Deuteronomju jgħidulhom ċaru tont. Alla ma għażilkomx għax kontu ikbar jew aħjar minn popli oħrajn, ma għażilkom għax ħabkom. Għax ħabkom. Ġafin Alla għażillu għax ħabkom. Kienu aħjar żgur ma kinux aħjar minn ġnus oħra. Infatti l-arokkażijiet kollha għamluhom xorta Alla ħabhom. U l-istess ħaġa lina. Meta salvajt jiena 40 sena ilu, kieku kollek teżaminani kont inkun Arminjan mill-bidu sal-aħħar. Kulħadd jibda Arminjan prattikament. Mbagħad ovvjament tibda issaqsi fuq dawn mistoqsijiet partikolari, ġifieri dak li għaddiet minnu l-Knisja tistaqsi fuq dawn l-affarijiet, waslet għal konvinzjonijiet anke miktubin mod scritturali bħal Canons of Dort, tgħaddi minna naħseb jiena kun nisrani. Qed ngħid dan illum jiena konvint li dawn il-dottrini tal-grazzja, konvint mhux għax qalhom Calvinu jew għax jemminhom Spurgeon jew ma xallimhom Santisti. Nemminhom għaliex ħsibthom u fittixt il-pros and cons ta' kull pożizzjoni u tasal għal-konklużjoni. Din tagħlem il-Bibja kultant kontra emozjonalment dak li inti tixtieq li mhux il-każ. Jiena għattilkom. Però qed ngħid dan għal din ir-raġuni. Li dawn huma dottrini importanti ħafna. The issues are important. Imma fl-istess ħin hemm post għal Whitefield u għal Wesley fil-Kristu. Whitefield huwa Calvinist. Il-Calvinist, champion tal-Calvinism, u Wesley kien Arminjan. Charles Wesley l-inkantaw l-għanjiet tiegħu hawnhekk kien Arminjan. Huwa żball serju jiena naħseb li huwa pass lura lejn Ruma. L-Arminjanizmu huwa pass lura lejn Ruma. Din daqshekk il-bogħod milli jkunu Kattoliċi Rumani dik li għandha x'taqsam il-fidi. Imma dawn huma ħutna nħobbuhom ejja nixtieq li jkollna l-opportunità ta' diskussjoni serja anke ma' nies li huma Arminjani. U dibattiti kif għadt inti Knisja llum għandha ħabta tinħeba f'dawn l-affarijiet. Nibżgħu nitkellmu, niddiskutu, niddibattu. Għaliex għandna nibżgħu meta l-verità tagħna hija tant importanti għall-Knisja, għall-Evanġeliżmu u għall-glorja tiegħu. Ekku, meta inqalat dik il-kwistjoni fi żmien l-Apostli dwar ċirkonċissjoni hix neċessarja biex insalvaw liġi ta' Mosè hekk, iltaqgħu Ġerusalemm u Luqa jgħidilna kellhom dibattitu sħun ħafna. Il-Presbiteri, l-Apostli, l-aħwa kollha. Tajjeb li nissaraw għall-verità. Mhux nilqawha tkun xi tkun sempliċement nemmnuha. Testjawhom tal-affarijiet. Sabiex niżlu l-eruq tagħna fi Kristu nkunu nafu mhux biss x'nemmnu ma wkoll għalfejn nemmnu hekk. Għax hekk hu miktub. Okej, xi ħaġa oħra l-aħwa qabel nagħlu. Tajjeb,